Joseph Muscat jerġa' jtenni li skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-Power Station tal-gass il-poplu Malti qed jinstaraq mal-100 miljun euro. 50 euro kull megawatt mela tagħmel 50 euro times 205 u dak jiġi 10,250. Ngħidu 10,000 għad-dritt. 10,000 is-sija mela ngħidu jekk veru qed nofqu 50 euro iktar kull megawatt, kull sija tiġi 10,000 iktar. Nagħmluhom times 24 għax sija ġurnata għandha 24 sija għandek 240,000 kull jum. Għamilhom 250,000 ħalli naqtawha għad-dritt. Mela il-250,000 kull jum tagħmilhom multiplication għal 365 ġurnata għax daqshekk fija is-sena. Jekk tagħmel din il-multiplication sempliċi tiġi 89 miljun u 790,000. Għamilhom 9 miljun għad-dritt. Waqt li kienet jindirizza attività politika fil-każin laburista tal-Isla, il-Prim Ministru qal li hu kuntent bir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Kuntent ukoll din il-ġimgħa bir-rapport illi ħareġ minn istituzzjoni ewlenija tal-pajjiż, ir-rapport tal-Awditur Ġenerali fir-rigward tal-kuntratt dwar il-Power Station il-ġdida. Bir-rapport joħroġ li l-offerta ta' Electrogas biex jibnu l-Power Station tal-gass pajjiżna lanqas biss kienet tissodisfa ir-rekwiżiti minimi, iżda minkejja dan il-kumpanija ingħatat kuntratt multimiljonarju. U dan minkejja li hemm nuqqas ta' evidenza li Malta kkunsidrat lil ħaddieħor qabel ittieħed deċiżjoni li ntażel il-konsorzju Electrogas. Dan bir-riżultat li l-Gvern qabel li jixtri l-gass b'somma fermola l-enerġija mill-gass milli kieku kien jonfoq li kieku xtara l-enerġija mill-interconnector. L-istess rapport tal-Awditur Ġenerali juri wkoll li l-Gvern refa' ir-riskji kollha ta' dan il-proġett u saħansitra t-timbra garanzija ta' Gvern ta' 360 miljun b'self lil Electrogas bħala irregolari u li poġġiet riskju kbir.